F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn ftit oħra ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita lil Elton Zarb, kompożitur u produttur tal-mużika. Elton beda jistudja l-mużika kien għadu tfal. Elton ikkompona żewġ kanzunetti li bihom Malta rebħet il-Junior Eurovision Song Contest. Il-kanzunetta ta' Gaia li rebħet bih il-Junior Eurovision Song Contest 10 snin ilu mbagħad ftit snin wara fl-2015 kienet rebħet Destiny il-Junior Eurovision Song Contest bil-kanzunetta ta' Elton Not My Soul. Għaż-żewġ okkażjonijiet Elton ingħata ġieħ ir-Repubblika. Fl-okkażjoni tal-2015 dakinhar li ngħata l-unur kien hemm preżenti wkoll missieru li ġie onorat ukoll. Fl-2015 kien hemm Tony Zarb, trade unionista li jiġi l-papa ta' Elton Zarb. Niltaqgħu Elton minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ħamis pass il-bot mill-weekend. Nisperaw li dal-weekend it-temp jiffavorina u jtina ċans ingawdu l-kampanja sabiħa Maltija. Jekk tridu tkunu tafu d-dettalji kollha ta' x'qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi f'dawn il-ġranet tidħlu fil-paġna ta' Facebook u tistgħu taraw video bil-proċess kollu ta' kif qiegħed jiġi preparat dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi. Il-mistieden tiegħi llejla karozza ħadra ma jixtriex. Jekk tilbes il-contact lenses ara ma jfettillekx tilbishom qudiemu u jekk tiftaħ il-playlist tal-mużika tiegħu żgur li ssiblu l-mużika tal-Pink Floyd. Miegħi llejla Elton Zarb. Sara tajba Elton. Lilek ukoll. Kif int? Grazzi tal-eċċettajt l-istedina tiegħi. Grazzi takkomoda ruħek. Jiena ħannieħu posti mill-ewwel wara t-typewriter tiegħi Elton għada jibda l-weekend. Iva. Ir-ritmu tal-ħajja jinbidel fil-weekend tiegħek. Ġieli nkun xogħol imma ġeneralment nipprova is-siflaxija u l-ħadd nipprova nikkalma ftit tal-familja. Tislowja ftit. Elton għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Elton Zarb. Elton Zarb. Data ta' twelid? 7 ta' Diċembru 1978. Iġifieri x-xahar ta' laqt 44. Eżatt. 44 tajba l-kalkolazzjoni, mnalla ma żedlek xi Jidem naqqas xi tnejn minnhom imma Mela 40, laqt 40. Lele biex niċċajt. Fejn inti mwieled Elton? Ħattart. Imwieled ħattart. Imma noqgħod iż-żejtun. Miż-żejtun. Iż-żejtun. Professjoni. Professjoni jiena media music composer propja u nipproduċi l-mużika wkoll. Kompożitur. Elton xi 15 ilu kien hawn bil-qeda fuq das-sufan. Matthew Muxu Merċieqa. All right. L-awtur li wkoll kien l-awtur li fatwalment kiteb il-lirika tal-kanzunetti li kienu rebbieħa ħafna flimkien Muxu. Taħdmu ħafna flimkien. Ħafna. Kurzita żgħira. 10 snin ilu, 11 sen ilu, meta bdejt tikkomponi l-mużika ta' The Start, il-kanzunetta rebbieħa ta' Gaia, tal-Junior Eurovision Song Contest. Ma konx naf li għadda daqshekk żmien jien. Mela, 10 snin, dis-sena huwa l-10 anniversarju. Immaġinajt li ħadd tagħmel daqshekk impatt il-kanzunetta? Le, fil-verità, kien fis-sens, kellna feedback tajjeb, għax Gaia, dejjem kellha feedback tajjeb minn in-nies. Però ma tkunx taf li ħadd irbaħ ovvjament u kienet sorpriża kbira li naw xi ħaġa l-ewwel. Fil-green room x'ibdew jaqraw il-punti, intom il-membri tat-tim x'ibdejtu tgħidu bejnietkom kif bdew ġejjin il-punti? Xejn euforija kbira. Għax bdejna naqalgħu ħafna twelfiet. F'daqqa waħda tila l-high hopes u x'hekk dak il-ħin. U mbagħad ovvjament xi nirbaħna. Min jaf kemm irċevejt messaġġi kemm damu jċemplu lek nies? Kienet sorpriża l kulħadd. Tiftakar il-min kont kellimt l-ewwel persuna wara? Li naħseb l-ewwel ma kellimt il-missieri u l-mara. Dakinhar l-ewwel ma ċemplu niftakar. Għax ovvjament il-fer tagħhom kien fuq l-istess livell tal-fer tagħhom. Kienu qed jarawhom marġini oħrajn u da kollu. L-istorja mbagħad irrepetit truha fl-2015. Eżatt, mbagħad
għamilna l-Junior Eurovision Malta, ospitajnieh Malta, s-sena ta' wara. Kenna d-diska ta' Federica u kol dakinhar, konna ġejna ir-raba minn għalija b'Federica, mbagħad kenna l-Destiny l-Bulgarija s-sena ta' wara li speċi konna ngħidu insomma ma jistax ikun, speċi nerġgħu nirbħu għax diffiċli wara ftit ta' żmien u hekk. Imma again, Destiny hija Destiny, ġifieri l-qawwa tagħha kulħadd jafa. U niftakar il-punti, meta qalu l-punti ta' Destiny, laqqas noħroġ qudiem l-stage, jien bqajna backstage jiena u Alexia u Destiny qed narawhom minn hemmhekk għax ma flax narhom. L-eċitament. Elton, hemm iktar membri tal-familja li huma daqshekk involuti fil-mużika jew int l-ewwel wieħed? Ara, kelli membri li kienu jdoqqu, kelli nannu jdoq il-violin, għandi l-kuġin tal-mammi jdoq il-bass guitar, missieri kien jdoq id-drums, pero ħadd ma kien ħadu. Ta' nizarb kien jdoq id-drums. Kien jdoq id-drums, għarf ftit żmien, meta kien żgħir. Fis-60s kien Malta kienu ħafna kienu jgħidulhom beat groups. Allura kien parti minnhom ma kienx xi drummer eċċezzjonali, ma kien jdoq, kien hu pjaċi. Ma nafx hekk vera jew le. Darba ntqajt mal-membru parlamentari Ġenis Ketkuti. Iva, milux ħafna. U qalt li inti meta bdejt titgħallem il-mużika kont tuża trumbetta li kienet tagħha, ma nafx kif qalti li eżatt. Mela jien milux kont irrakkontajtila l-istorja il-Ġenis. Għattila jiena bis-saħħa tiegħek illum għandi full-time job fil-music. Qalt li kif jista' jkun, ma tistax tifhem minn fejn ħa niġi. Jiena niftakar ta' xi 7 snin bejgħet u ieħor xi ħaġet. Battu mort il-każin tal-banda taż-Żejtun, sibt is-surmas kien John J. Page dak iż-żmien, u għat l-urit nibda nitgħallem il-banda. U bdejt nitgħallem il-korunetta trumpet. U każin ta' banda jtik apparti li jgħalmek, jtik strument b'xejn ukoll. Li huwa pass importanti. Li huwa pass importanti. U niftakar kienu tawni dil-korunetta kienet kważi ġdida, sabiħa, tleq u qed nieħu pjaċir. U wara ftit xhur reġgħu ħadu ili għax ta' min kienet li mbagħad skoprejt li kienet ta' Ġenis, reġgħet daħlet fil-banda, reġgħu tawila ovvjament u li tawni oħra. U l-oħra tawni oħra kienet kera u ta' tifel li kon ma rittix dil-korunetta. Waqaft indoq mal-banda. Imma ma waqafx il-mużika. Le, mbagħad deċidejt immur tagħlem il-pjano. U nagħmel dak il-pass, għaliex dak il-pass seni biex illum ikun il-full-time job tiegħi. Għalhekk għattila il-Ġenis dak kienu tħaqna fl-imkien konna. Esprit, level 1 at the point. Elton, suġġett kompletament differenti, jekk nilbes il-contact lenses, ara ma jfetti li ximpoġġihom fajnejn qudiem. Aħrab li jiġri. Għax jiena għandi fobja mill-lajnejn. U minn fejn ġiddi? M'għandix idea minn fejn, ma nistgħux nifhmu minn fejn. Mhix jimkien tkun ġiġi da. Però ħdimt biex twaqqaf għax anke għażilt li jipnotizzawk. Iva, mort tant persuna pnotizzat. U ħadmet? Ħadmet għal ftit żmien kien qal li għandi bżonn nagħmel top-up. Fil-fatt meta niftakar meta ħriġ minn għandu, spiċċajt nara l-operations fuq lajnejn fuq YouTube. Imma mbagħad ġejt kif kont jekk mhux ħar. Qed nitħaq Elton mhux għax qed nitħaq bil-fobja tiegħek. Qed nitħaq għax Elton kien ex-kollega tagħna sinilu kien jaħdem hawnhekk wan u darba mlulek ċajta fuq dal-fatt. Jien kont naħdem PO u niftakar darba dħalt fil-ħodu u il-PO room ta' finti fi ħafna screens kull imkien. Pratikament il-PO room hija l-kamra minn fejn joħorġu trasmissjonijiet, ġifieri għandek ħafna screens bi studios differenti, eċċetera. U kienu għadhom kemm iffilmjaw il-ġurnata qabel operation fuq line-8 u s-setjaw li malli nixħal il-magni jiġu fuq dan it-tejp u jiġu jidru fuq il- But werza, kellu jiġi security jitfi. Tlaqt il-barra. Mela. Elta, ħerġa fuq suġġett tal-mużika. Irriskjaw li ma jiftax l-istazzjon dakinhar. Ma tijomx tort. Ma tikx tort, ovvjament jek tibza. Elta, ħerġa jħdok għas-suġġett tal-mużika. Li tikkomponi kanzunetta, huwa proċess sabiħ, kreattiv, jew huwa proċess stressanti li trid tilħaq l-aspettattivi? Le, kreattiv immens, ġifieri speċjalment meta tkun qed taħdem ma' nies differenti li qed tieħu idejat differenti. U inti dejjem għandek clean slate. Ġifieri da
għandek xej, ħosta xej, u tikrea xi ħaġa mill-ġdid, ġifieri dejjem il-proċess dejjem tibdih mill-bidu. Jaf jiġu ġranet illi ikollok il-muża kif tajt il-Malti u jibdew ġej ħafna u jaf jiġu ġranet jekk mhux ġimgħat illi araq biss jibda ħireġ fil-verità. U normalment teqpa' timbottel kien nifsek jew tgħid isma' tipprova, mbagħad ġieli ngħid isma' naqbad fuq xi ħaġa oħra, ġieli tkun mbagħad naqbad fuq xi proġett ieħor li jkun mużikali wkoll u jibdew ġejjin l-idejat. Ma tistax tajt. Għaż-żewġ okkażjonijiet tar-rebħ tal-Junior Eurovision Song Contest ġejt onorat flimkien mat-tim tal-kanzunetta b'ġieħ ir-Repubblika. Ekku, kienet sorpriża kbira. Xi ħaġa li ma bdejx tistenna assolutament. Le, assolutament, speċjalment l-ewwel darba niftakar ġie ħabbat is-soldat għax meta jinnominaw kien ma tkunx taf jiġi lejliet, jiġi soldat mibgħut mill-uffiċċju tal-President. Ara kif bajċ ġej ħabba. Żgur, il-mara qalt li hemm soldat wara l-bib, soldat wara l-bib jien ma milċej, ma jidilli li għamilċej ħażin jiena. U kien da biex jgħidilna li biex għadha mmorru l-palazz, x'ħajtuna ġieħ Repubblika u dal-affarijiet. Fl-2015 imbagħad fl-okkażjoni tal-2015 għalikom bħala familja kienet speċjali ħafna. Iva, ħafna għax dakinhar ingħata ġieħ Repubblika missieri wkoll. Allura kienet okkażjoni għalina tnejn, niftakar kienet esperjenza mill-isbaħ dakinhar. Intu il-papa kontu tingwalaw tajjeb ħafna. Iva, ħafna ta' ħafna. Tos ħafna żmien minn meta mbagħad irtira mix-xogħol. Ekku, speċjalment wara l-irtira, kien konna ħafna aktar ħin niddiskutu flimkien ċertu temi. Elton, il-papa minħabba l-professjoni tiegħu kien voċiferu ħafna bħala trade unionista, kien dejjem fl-aħbarijiet, ovvjament bix-xogħol li għamel. Dak iż-żmien inti kont żagħżugħ. Iva, żgur mela. Hekk kif kont tgħixhom daw il-fatt li l-papa dejjem fl-aħbarijiet eċċetera, jew għalikom niftakru minn dejjem fil-Union jiena, ġifieri meta kont tifel. Mbagħad meta beda jieħu l-karig, ġifieri kont kbirt sew, mhux ħażin. Ovvjament mbagħad tibda tidra, ġifieri anke tmur x'imkien minn ħajaqbel miegħu minn le tipprova kollox u pinch of salt fil-verità. U ġieli kont x'imkien fejn bdew semmuh u ma kienux jafu li inti t-tifel tiegħek. Ejja, mhux l-ewwel darba, mhux l-ewwel darba. Anzi, ħa ngħidlek. U tisma' affarijiet negattivi u pożittivi. Ħammur waqfa żejra ta' riklami, mbagħad nixtieqek tidħolli l-istorja fid-dettall ta' x'ġara ma' Glenn Vella bil-qal kollha. Tajjeb, ħammur waqfa żejra ta' riklami. Għandek imnieħrek implukkat? Sterimar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok rih jew sinusite. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Redelmar, ton ta' kwalità superjuri għal kulħadd. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopomima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopomima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqkom lura għal prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba tal-kompożitur u produttur tal-mużika Elton Zarb, jiġi t-tifel ta' trade unionista Tony Zarb u qabel tlaqna r-reklami bdejna nitkellmu fuq kif inti u l-papa ġejtu onorati bġieħ ir-Repubblika fl-istess jum fl-2015 u kont se tirrakkunta l-istorja fuq Glenn li ma kienx jaf li Tony Zarb il-papa.
kien ikolli ħafna sejr minn daw, ma darba minnhom niftakar ilu sew mhux ħażin. Konna qegħdin ġo dan l-istess studio fejn qegħdin illum, kombinazzjoni. U konna jiena, kien hemm Glenn, kien hemm xi 4 kantanti oħra nsejt minn kienu bħalissa. Kien hemm Angela waħda minnhom. U Glenn beda jimita lin-nies. U għed minnhom kien missieri, dak iż-żmien kien invoga ta' issa daqshekk. U beda jagħmel bħal. U daw tuħ bis-sieq speċi Glenn nieqaf. U jkompli beda jaħseb li qed jieħdu gost. Biex nħu għalija, speċjalment ta' Glenn. U daw għallu l-isma, għallu f'daqqa waħda Angela niftakar qabżit il għaltlu Glenn ma nifilħekx ta' qaċċajtik ta' iqaf, għaxdak jiġi missieru li għorru, mulle, spiċċaj kien uħroġu l-ID card biex norik. Ara kif beda jagħmel minn. Użgur. Imma Glenn kexxuni tilhom daw. Wis probabbli għadkom issemmu sallum il-ġurnata. Jienu Glenn kbar ta' ġifieri. Elton, grazzi ħafna tal-ġejt Grazzi Vera ħadd gost li tqajna u tkellimna. Għandi ftit rigal biex nuri apprezzament tal ġejt il-taqa' miegħi lejla. Grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' żejt ta' żebbuġa, tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek għal dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku bl-akbar konċentrazzjoni għax-xogħol tiegħek importantissimu. Kif ukoll ħad titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin grazzi għal Yogiti, te naturali mill-iktar bnin biex talaq il-ġurnata m'hemm xejn ittieb minn naqra tef dan iż-żmien tas-sena. Biex talaq il-ġurnata. Grazzi Elton u l-komplement tas-serata. Grazzi. Jiena Kristin Boħaġar u se nirrispondi għal mistoqsija għandi nieħu vitamini jekk jien diġà b'saħħti. Mistoqsija tajba. Il-vitamini għandhom funzjoni importanti f'ġisimna. Dawn jgħinu biex ġisimna jaqdi l-funzjonijiet tiegħu bisħieħ. Il-vitamini nġibuhom mill-ikel li nieklu u ġisimna ma jipproduċix biżżejjed biex ilaħħaq mal-funzjoni tiegħu stess. Jekk tieħu dieta bilanċata, ġifieri tinkludi laħam aħmar, laħam abjad, ħut, ħaxix u frott varjat, legumi u ċereali, il-probabilità hi li m'għandek bżonn tieħu ekstra supplementi tal-vitamini u tixtrihom minn l-ispiżjar jew health shops. L-ikel frisk u mimli vitamini, pereżempju il-larinċ kollu vitamin C, ħut u laħam huwa kollu vitamin A u vitamin B. Il-ħaxix aħdar bħal broccoli, spinaċi, kale, dak għandu ħafna vitamin K. U jekk noqogħdu ftit fix-xemx, ġisimna jista' jagħmel il-vitamin D. Issa l-verità hi li ftit huma dawk in-nies li dejjem isegwu dieta bilanċata, allura tajjeb li nieħdu supplementi tal-vitamini, speċjalment meta nkunu għaddejjin minn xi żmien hektik jew stressanti u ma jkollniex ċans nippreparaw ikliet tajbin u bilanċati. Interessanti hu li ġisimna iktar isiba faċli jassorbi vitamini li ġejjin mill-ikel milli dawk li ġejjin mis-supplementi. Issa hemm żewġ tipi ta' vitamini, dawk li huma fat soluble, jiġifieri jiġu storjati fix-xaħam tagħna, dawn huma A, D, E u K. U dawk li huma water soluble, bħal vitamin B's u vitamin C. Importanti li l-vitamini, is-supplementi li nieħduhom skont kif jgħidilna t-tabib jew spiżjar u ma nieħdux iktar milli suppost. Jekk inti pregnant, importanti li ma tieħux supplementi ta' vitamin A għax dawn jistgħu jkunu tossiċi għal tarbija fil-ġuf. Issa, biex immorru lura għal-mistoqsija, iva tajjeb li nieħdu supplementi tal-vitamini, imma tajjeb ukoll, tajjeb aktar li nippjanaw l-ikliet tagħna u nvarjawhom b'ikel varjat u frisk. L-appuntament tal-lejla sfortunatament wasal fit-tmiem, però qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja fl-imkien ma' Nemnem Candles fl-okkażjoni ta' Jum San Valentino. Irridu naraw ir-ritratti tal-maħbubin, ġifieri irridu naraw ritratt tiegħek mas-sieħeb jew mas-sieħba tiegħek mal-maħbub jew mal-maħbuba tiegħek u għejdilna l-fejn għandkom tkunu intom il-kopja rebbieħa fl-imkien ma' Nemnem. U ovvjament, grazzi għal Nemnem ħaterbħu rigali li pratikament ħadħdu gost gawduhom għal ħafna u ħafna ġimgħat. Timlew id-dar literalment tfuħu kull darba li tixelhom ħatiftakru fina. Grazzi tal-li kontu qegħdin miegħi, nawguralkom il-kumplament tas-serata, grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u nsemmilkom. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars.
Esprit. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.